Delegazzjoni tal-Partit Laburista żaret l-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA fejn iltaqet ma' uffiċjali u rappreżentanti u ddiskutiet ir-rwol kruċjali tagħhom fit-tisħiħ tal-innovazzjoni diġitali u l-iżvilupp teknoloġiku f'Malta, inkluż issa bit-tnedija tal-miri nazzjonali fil-Viżjoni Malta 2050. Id-delegazzjoni Laburista kienet magħmula mid-deputat mexxej Iksal Ġus Saliba, il-kap eżekuttiv Leonid Mekkej u l-kap tal-komunikazzjoni Norma Saliba. Hawnhekk ġew informati kif l-MDIA qed tappoġġja l-iżvilupp u l-adozzjoni tat-teknoloġiji diġitali filwaqt li toħloq ambjent li jinkoraġġixxi lil kumpaniji, startups u organizzazzjonijiet biex jinvestu fl-innovazzjoni inkluż permezz tal-ewwel supercomputer fil-pajjiż, id-DIHAB MT, li tnieda fl-aħħar xhur. Il-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brinkat spjega kif dak li qed isir fid-DIHAB MT hu kruċjali biex l-intelligenza artifiċjali tkun għodda reali li tgħin lill-ekonomija Maltija u ttejjeb is-servizzi u qal li fil-Viżjoni Malta 2050 it-teknoloġija u b'mod partikolari l-intelligenza artifiċjali ifost l-għodot prinċipali li fuqhom qed jiġu bbażati l-miri favur servizzi aktar effiċjenti u ta' kwalità lill-poplu. Jekk tara d-dokument tal-Viżjoni 2050, tinnota mill-ewwel li wieħed mill-għodda, anzi l-enabler prinċipali ta' il-viżjoni hija teknoloġija, partikolarment l-intelligenza artifiċjali. U dan għaliex, ovvjament l-intelligenza artifiċjali hija ġa reali illum, imma din tista' tkun għodda biex tgħinna bħala poplu biex ikonna servizzi aħjar biex ngħixu ħajja ta' kwalità. Id-deputat mexxej Laburista sostna li d-DIHAB MT jirrappreżenta mudell ċarta fejn Malta trid tasal bħala pajjiż billi joħloq opportunitajiet konkreti għaż-żgħażagħ l-istudenti u daw kollha li jixtiequ jimirħu fl-industriji bl-użu tal-intelligenza artifiċjali u rrimarka li dan it-tip ta' spazju jagħti ċans lill-idejat u l-aspirazzjonijiet biex jinqalbu f'realtà u jservi biex kumpaniji jkunu jistgħu jikbru u jsaħħu l-kompetittività tagħhom fis-suq. Din hija t-tip ta' spazju li l-Viżjoni 2050 trid illi tilbotta l-qoddim. Qegħdin nagħmluha diġà bil-fatti minn din il-binja ma nistgħu nagħmlu ħafna u ħafna aktar permezz tal-tragwardi illi għandna wkoll bażi din il-viżjoni.